Fl-aħħar ta' dan ix-xahar se jkun ippubblikat rapport ta' rakkomandazzjonijiet dwar l-età tal-kunsens sesswali. Dan għandu jservi bħala bażi għad-diskussjoni li se twassal għal leġiżlazzjoni brabta ma' dan is-suġġett. Dan intqal waqt dibattitu nazzjonali organizzat mill-Kunsill Studenti Universitarju immexxi mill-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia u kelliema oħra. Ir-rapport tħejja mill-Kumitat Parlamentari tas-Saħħa bl-involviment ta' bosta esperti. L-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia saħaq fuq il-bżonn li l-età tal-kunsens sesswali tkun indirizzata u dan partikolarment minħabba l-anomaliji li jeżistu fil-liġijiet tant li f'ċerti każi jkunu konfliġenti. Saħaq fuq il-bżonn li l-età tal-kunsens sesswali tirrifletti r-realtajiet tal-lum u għarrimarka kif mill-aħħar studju 40% taż-żgħażagħ bejn is-16 u 18-il sena huma diġà attivi sesswalment, bil-maġġoranza tagħhom ma jużawx protezzjoni. Id-dibattitu ra żewġ naħat tal-munita, dawk favur li tonqos l-età u dawk kontra. Il-wib tal-Gvern Godfrey Farrugia stqar li hu favur li titnaqqas l-età tal-kunsens sesswali u dan fl-isfond tal-esperjenzi li ltaqa' magħhom fi żmien meta kien iservi bħala tabib tal-familja. Id-deputat Deborah Xkembri stqarret li f'każ li tonqos l-età tal-kunsens sesswali din trid tagħti garanzija ta' protezzjoni lil minorenni. Il-Kummissarju għat-tfal Helena D'Amato ddikjarat li hi kontra li tonqos l-età tal-kunsens sesswali dan għax tista' toħloq l-idea li l-adulti jistgħu jagħmlu li jridu fl-istess waqt li tippromovi sess każwali. L-istess xettiċiżmu esprimih Anthony Mifsud, ir-rappreżentant tal-Knisja fid-dibattitu u qal il-bżonn ta' edukazzjoni intensiva dwar dan is-suġġett. F'dan id-dibattitu spikkaw ukoll l-interventi tal-istudenti universitarji li staqsow bosta mistoqsijiet u għamlu diversi argumenti brabta ma' dan is-suġġett.